Inselmilkom u nilqakom ma' dan il-podcast evanġeliku Imbierek min jisma' fejn flimkien mal-mistiedna tagħna se niddiskutu l-Kristjaneżmu u l-ħajja Kristjana. It-tema tal-lum se tkun il-fidwa fi Kristu. Suġġett fondamentali fil-katina tas-salvazzjoni. Nilqa' l-mistiedna tagħna, Pastor Paul Mizzi, Joe, kif aħna? All right, Ian. Jalla. U nibdew dan il-suġġett tant interessanti. X'in il-fidwa? Mhix kelma li nużawha ta' kuljum, però jiena niftakar meta kont żgħir kont rajt wieħed mill-xogħlijiet letterarji importanti ta' Nino Cremona, raġel bravu, studjuż tal-lingwa Maltija, u ħallina din il-dram forma ta' poeżija, il-fidwa tal-bdiewa li tirrakkonta meta missirietna fis-seklu 15, meta Malta kienet għadha taħt is-sistema feudatarja, dana l-gżejjer tagħna kienu jinbijaw. Xi ħadd Sinjur Spanjol dana xtrom wieħed Gonsalvo Monroy minn is-Sultan ta' Spanja u ġiew Malta u beda jaħqar il-poplu Malti u jintaxxah b'mod eżorbitanti. Il-missirietna ovvjament ma ħadux pjaċir u qalu din hija sitwazzjoni insapportabbli. X'nistgħu nagħmlu? Ftehmu li jiġbru 30,000 biċċa tal-fidda biex jifdu lilhom nfushom, biex jeħilsu minn dan it-tirħan Gonsalvo Monroy li ġie biex jaqsarna bħall-lumija. U irnexxielhom. Batew biex ġabru l-flus u fdew lihom nfushom. Issa fidwa bħal din nistgħu aħna nagħmlu l-almu tagħna u nixtru l-libertà tagħna. Tajjeb, infatti anke fil-Testament il-Qadim naqraw dwar meta l-poplu Ludi kien fl-eżilju u Alla batilhom lill-sultan Ċiru. Alla sejjaħlu il-Messija tiegħi. Smajta xi darba il-Messija tiegħi. Biex jifdihom min jasar politiku, biex ma jibqgħux fil-Babilonja imma jirritornaw lura lejn arthom. Issa xi nitkellmu dwar il-fidwa tar-ruħ tagħna, la nistgħu nħallsu aħna biflusna stess. La ebda emanċipatur politiku ma jista' jeħlisna, imma Alla nnifsu rid jeħlisna. Wadwar il-fidwa ta' ruħna hija l-att talla, l-intervent talla sabiex jeħles il-poplu tiegħu mill-jasar tad-dnub hawnija. Il-bniedem huwa imjassar, il-bniedem huwa fi skjavitu għad-dnub. U Stinta Epona infatti kien ħobb jgħid non posso non peccare. Ma nistax ma nidnibx u dik hija l-qagħda ta' kull bniedem li jiġi fid-dinja. Niġu ikkatenati imjassrin għad-dnub, għal passjonijiet tagħna nfusna. U Alla jeħlisna, Alla jifdina minn dak li jasar billi ħallas prezz għalina. Sa kif ħanaw aktar quddiem il-prezz huwa il-sakrifiċċju ta' ibnu stess fuq is-salib. Fi kliem ieħor, fidwa tfisser ħelsien. Il-feddej huwa dak li jeħles, il-ħellis, u il-fidwa hija wkoll bbażata fuq xi forma ta' ħlas. Min ħajjifdik, min ħajjeħilsek, irid iħallas prezz għalik. Ġesu infatti jgħid li jiena ma ġejġ biex nkun servut, ma biex inservi u biex nagħti ħajti bħala riskatt għal ħafna. Riskatt huwa il-prezz mħallas. Biex l-sir ma jibqax fil-jasar imma jkun il-liberat. Tal-aħħar kont qed naqra jiena dejjem nħobb naqra l-istorja tal-Knisja. Dawn allura dawn l-awturi u t-teologi tal-antik. U ltqajt ma' din il-kwotazzjoni ta' Ċirillu ta' Ġerusalemm fejn qal li Alla li stabbilixxa l-korsa tal-istorja umana fil-erf infinit tiegħu kien jaf minn qabel il-waqa tal-bniedem, il-bniedem waqa fid-dnub, u l-ħtieġa għall-fidwa. U għaldaqstant prepara triq ta' salvazzjoni fi Kristu mill-bidu. Il-fidwa tagħna Alla pjana mill-eternità. Sewa ċa tidher li hemm salvazzjoni fil-każ tal-fidwa hija unika. Ekku. Mhux ħadd ixxeb il-flus, jew mhux ħadd tagħmilha persuna, hemm ħaġa speċifika li titissir minn hekk.
bħala bnedmin għandna bżonn l-fidwa. Kif diġà ċennajt il-bnedmin huma midimba, dan huwa d-deskrizzjoni tagħtina l-Bibja xejn komplementuża rigwardek meta l-Bibja tgħid li kollha dimbu u naqsim il-glua tal-Alla. Ġifi aħna rebellużi kontra Alla u l-bniedem meta ħaseb li kapaċi jkun indipendenti minn Alla, tifhem, ma rridx li jkun marbut ma' Alla u minflok intrabat mad-dnub tiegħu innifsu. U dik hija vera jasar antipatiku illi inti ma tistax teħeslek innifsek. Il-bnedmin huwa midimba u allura huma skjavi għad-dnub. Kultant titkellem man nies jaħsbu li l-problema fid-dinja hija l-faqar, hija l-injoranza. Ma dawk ma kollha riżultat ta' dnub. L-avversità tagħna kontra Alla, il-passjonijiet midimba illi huma fiġġlieda kontra r-ruħ. U koll ninsabu maqbuda f'sistema antikristjana Bibja sejħilha id-dinja. Minħobb id-dinja sar għadu tal-Alla. Tifhem, il-bnedmin iħobbu d-dinja. Jidrilhom li kapaċi jgħaddu mingħajr Alla u dik hija l-problema tagħna. U allura għalfejn għandna bżonn għall-fidwa appuntu għax aħna midimbi. Kollha dimbu u naqsim il-glua tal-Alla. Il-paga ta' dnub issa hija l-mewt, imma id-don b'xejn tal-Alla hija l-ħajja eterna permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġifieri għandna bżonn il-fidwa u Alla provdijena. Kien żid naqra punt hawnhekk Paul, il-fatt li bniedem huwa midneb u għandu bżonn il-fidwa, il-problema li nara jiena li l-bniedem mhux konxju x'inhi problema tiegħu. Ħafna drabi fatti Bibja tiddeskrivi l-bniedem bħala komdu fid-dnub tiegħu, ma jridx jersaq lejn id-dawl, ma jridx jersaq lejn Alla għax iħobb id-dnub tiegħu. Jasar doppju, għax inti qiegħed fil-jasar u kuntent li qiegħed fil-jasar. Dan bħal meta għandek xi ħadd marid, imma ma jafx li hu marid. Ejja ngħidu wieħed għandu pressjoni ola mola s-sema, mu jħoss xejn, u bla ma jaf dik il-pressjoni għolja qiegħda tpoġġih f'riskju li għada pitada jew heart attack jew tagħtih xi stroke jibqa' sejjer. Il-bniedem għandu l-pressjoni għolja morali, ma jafx. U jalla, għax inti biex tapprezza il-tabib u l-medicina ħajdik il-tabib, trid tkun taf li inti marit u għandek bżonna l-medicina, kalla xa toħodha tagħmel medicina. Għand il-tabib ma tmux għal social visit, biex zejt ħalliħu gost imur għand il-tabib. Imma meta l-bniedem jibda jħoss it-toqgħod tal-dnub fih u kif inhu ikkatenat ma' dnub u msakkar bid-dnub, imbagħad jibda japprezza u jistaqsi fidwa feddej kif se nagħmel biex inkun meħluż mid-dnub tiegħi. Sewa. Min hu l-feddej? Il-feddej huwa Sidna Ġesu Kristu. Huwa l-uniku feddej għall-umanità li benna tal-Alla li assuma l-laħam uman bħalna ġifieri sar bniedem bħalna f'kull qasam, ħlief li ma kienx imċappas bliċ kan dnub, u appuntu ġie u għamar f'ostna biex jeħlisna mill-jasar. Semmih Ġesu għaxu jisalva l-poplu tijom id-dnubietom. Ġesu għal-feddej, illi għanna u koll stampa sabiħa ta' xkellu jiġri fil-milja ta' żmien, meta rajta l-suħa ta' Rut. Rut u Boaz, Rut kienet f'ira ħafna, ma kelli xaxa ta' lejla. U Boaz kien stabene u Naum għalti la mur fl-għalqa tiegħu insomma u saru ħobba u kien lest li jifdija. Il-kelma feddej hija Goel, kinsman redeemer. Kien wieħed li jiġi minna l-iktar viċin. Tifhem? U allura seta jifdija. Mill-jasar tal-povertà u Ġesu daku kellu bżonn isir bniedem bħalna biex jidentifika ruħu magħna l-bnedmin u allura ikun jista' jifdina. Infatti Ġesu stess qal jekk liben jagħmilkom ħelsin tkunu ta' bilħaq ħelsin. Tifhem? Għalhekk Ġesu sar bniedem biex ikun jista' jeħlisna. Għax hemm Alla wieħed u medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin, il-bniedem Kristu Ġesu tara il-bniedem
tkun bniedem bħalna. Eżatt, u singolari. Tkun bniedem bħalna. Eżatt. Biex jifdina, biex jagħti ħajtu bħala fidwa għal ħafna. Kristu għala kien kwalifikat biex ikun il-feddej. Bażikament għax kien bla dnub. Huwa l-uniku bniedem illi rifes fuq l-art tagħna illi huwa assolutament u eċċezzjonalment mingħajr dnub. Bniedem perfett, l-aħħar Adam, kif issejħlu l-Bibja, huwa Alla sħiħ, u allura kapaċi jifdi, Alla minn Alla dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Tifhem li kif ngħidu fil-kredu wkoll niżel mismewwiet għalina l-bnedmin huwa salvazzjoni tagħna. Huwa wkoll bniedem sħiħ. Bniedem allura huwa Alla sħiħ, bniedem sħiħ. U allura huwa l-medjatur perfett li kapaċi qarribna li Alla. Ġesu matul ħajtu obda l-liġi tal-Alla perfettament bħala rappreżentant ta' dawk li kellu jifdihom, kellu jilliberhom bid-dnub. U obda l-liġi biex ikun jista' jieħu fuq innifsu il-kastik ta' dnubietna. Flok ma il-kastik waqa' fuqna, waqa' fuqu. Flok ma konna kundannati aħna ħal kundanna fuq innifsu. Fatt il-litra l-Ebrej tgħidilna illi m'għandniex qasis il-kbir li ma jistax jissimpatizza mal-djufijiet tagħna, imma għandna qasis il-kbir li f'kull aspett kien imġarra bħalna minn barra dnub. Minn barra dnub. L-istampa tal-ħaruf illi fil-istruzzjonijiet tiegħu fit-Testament il-Qadim irid ikun ħaruf bla teba'. Kien xbija ta' dak li kellu jiġi Ġesu li kien bla dnub u allura seta' joffri li nnifsu għal fidwa ta' ħaddieħor. Kieku kellu dnub kieku ma setax, kieku rrid xi ħadd jifdi lilu. U nagħmel il-kontrast l-awtur tal-Ebrej li qasis fil-Testament il-Qadim l-ewwel kienu jkollhom joffru sagrifiċċju għalihom infushom imbagħad joffru sagrifiċċju għall poplu biex jinfdew mal-ewwel. Għax huma stess kienu midinbin. Kristu ma kellux bżonn joffri l-ebda sagrifiċċju għalih innifsu u kien bla dnub u ġie biex jieħu fuq dnubiet li qatt ma kellu, ċoħe dnubiet tagħna, u jieħu l-kastik illi ma kienx ħaqqu kien ħaqna aħna imma hu ħadu għan-nom tagħna meta miet fuq is-salib. Semmejt ħaġa tajba ħafna li jrid ikun kemm bniedem kif ukoll Alla. Ekku. Illi ikun medjatur kwalifikat. Turi biċċar illi jebda bniedem allura ma jista' jibda nnifsu. Għax ebda. Ħadd mhu jista' jkun Alla u bniedem fl-istess ħin. X'kien il-prezz tal-fidwa? Kif għadna fidwa ifisser li ħajtħallas prezz. U l-prezz f'dan il-każ huwa id-dem ta' Kristu. Il-sakrifiċċju uniku u effettiv li Kristu ħadem fuq il-Kalvarju hija il-kapolavur tal-grazzja t'Alla li Alla tagħna l-ibnu biex bil-mewt tiegħu jagħmel riparazzjoni. Ġifieri isewwi d-differenza bejnietna u bih nkun nistgħu nkunu liberati mid-dnub. Kristu allura miet bħala s-sostitut tal-midinbin. Miet minn flok niesu. Ir-raj tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Pietru infatti fil-lettra tiegħu jgħidilna intom ġejtu mifdija mhux b'affarijiet li jitħassru bħal huma fid-dawdeb. Fil-każ ta' Gonsalvo Monroy kienet tot. Ma dik kienet fidwa ta' nazzjonali, fidwa soċjali, politika sejħela trid. Imma fil-każ ta' ruħna mhux bil-fidda u d-deb. Kwalunkwe idea li nistgħu nixtru l-fidwa tagħna billi nħallsu jew billi nikkontribwixxu xi ħaġa materjali hija dgħawa. Hija dgħawa. Aħna mifdija mhux biħwex li jitħassru imma bid-dem prezzjuż ta' Kristu bħal ta' ħaruf bla makja jew bla teba. Propjament kif għad inti ġew. Illi l-ħaruf bħalma ħaruf tal-għid kien rid ikun mingħajr difett, hekk ukoll Kristu offra l-ħajja impeccabli tiegħu biex ikun jista' jirbaħna għal Alla u jilliberana mill-jasar tad-dnub. Wieħed tajjeb jirrifletti hawnhekk jekk huwa bniedem li jgħid isma' jiena nemmen li Ġesu għall-feddej tiegħi, imma mbagħad fl-istess ħin
qed jagħmel xi ħaġa, xi penitenzi jew jagħti xi karità jew jagħmel xi ħaġa oħra ixini biex jikkontribwixxi għall fidwa tiegħu, ngħidlek isma' sieħbi, attent, għax inti qiegħed ġib fil-għajb il-ħidma ta' Kristu, inti qed tgħid li Kristu bid-demm li xered fuq is-salib ma kienx suffiċjenti, ma kienx biżżejjed għalik. Tajjeb, ġifieri jekk aħna ngħidu bħalqna illi Kristu huwa l-feddej tiegħi, allura fda fih ħalli fidu tippruvax tikkontribwixxi xi ħaġa li hu xtra bi prezz daqshekk għoli. So, allora kważi tkompli mal-li qed tgħidu Kristu x'wettaq bil-permess ta' mewtu. L-għonet ġarrab il-għadab talla, meta nitkellmu dwar li Alla huwa arrabjat mal-midneb, ġifieri li Alla huwa dispjaċut, huwa antagonistiku għal l-imġiba ribelluża tagħna kontrih illi ma nosservawx il-liġi tiegħu. Kristu meta miet fuq is-salib, ir-rabja l-antagonizmu li Alla kellu lejna l-midinbin, Kristu refaw fuq innifsu. Eżatt. U għalhekk għajed dik l-għaj ta' sinifikanti tiegħu, Alla tiegħi għaliex abbandonajtni. Għax hemmhekk kien qiegħed iġorr l-għada b'Alla fuq innifsu bħala rappreżentant tagħna quddiem Alla. U allura issu disfa l-ġustizzja divina. F'Eżekjel hemm miktub illi l-ruħ li tidneb żgur tmut. Kristu ħal mewt minn flokna. U dik hija s-sabiħ, dik hija l-eċċellenza tal-Evanġelju. Illi Ġesu miet biex jirrikonċiljana mal-Alla. Mela biex jeħlisna minn dobietna, jilliberana u jagħmilna ħbieb mal-Alla. Għal darba oħra l-Apostlu Pietru fl-ittra tiegħu jgħidilna illi Ġesu nnifsu refa' dnubietna f'ġismu fuq l-għoda tas-salib biex aħna mejtin għad-dnub ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu intom kontu mfejqa. Imbagħad aktar tard jgħid li Kristu wkoll bata għal dnubiet darba għal dejjem, il għandna sakrifiċċju wieħed illi jgħod għażmien għal eternità. Ekku. Tajjeb, b'dak is-sakrifiċċju wieħed Kristu laħaq l-għan tiegħu, attwalment fdiena u għamilna parti mill-poplu tagħna. U allura mid-darba għad-nubiet il-ġust għall-inġusti. Għal darba oħra l-idea ta' sostituzzjoni Pietru qed jaċċenna fuqha. Ġesu il-ġust miet minn flok l-inġusti. Ħall ġustizzja tagħna biex jagħmilna ġusti quddiem Alla. Eżattament. U allura r-riżultat kif jgħid Pietru dan għamlu biex iwassalna għand Alla, biex qarribna li Alla. U allura hemmhekk għandna l-istampa tal-fidwa illi min-nies fil-priġunerija tad-dnub issa ninsabu liberi biex naqdu l-Alla bil-ferħ u bil-gratitudni. Kristu, issa din naħseb domanda importanti għax ħanespandu. Kristu seta' jsalvana b'mewtu biss? Ġew fidejk? Le. Ovvjament il-mewt tiegħu kienet kruċjali għaliex il-mewt kienet il-ħlas tad-dnub, imma Salvatur mejjed jien. Huwa Salvatur mejjed ma jista' jgħin lil ħadd u laqqas lilu nnifsu. Aħna ma nemnux feddej mejjed, aħna nemnu feddej ħaj. Allura l-mewt kienet importanti ma mhux weħda. Okej, fil-fatt jgħid jiena ta' Abram, ta' Eżak u ta' Ġakob. Jiġifieri. Allura biex il-qawmien ta' Kristu kif għandu x'jaqsam mal-fidwa tagħna? Il-qawmien qed juri li dak li jagħmel fuq is-salib kien milquh minn Alla. Illi il-prezz tħallas, illi dnub tassew kienu ikkanċellati, illi il-ħtija tassew tneħħiet. Allura Alla għajmu minn belli mwiet biex juri lid-dinja kollha illi hu laqa s-sagrifiċċju ta' ibnu għal mafra ta' dnubietna. Li hu kien moti fuq is-salib minħabba dnubietna. Miet fuq is-salib biex ipatti għalihom. Imma mbagħad il-fatt li qam minn bejn l-imwiet juri li Ġesu attwalment rebaħ fuq id-dnub u l-konsegwenzi ta' dnub. Għax x'inhu huma l-konsegwenzi ta' dnub u għal-għadab talla hija l-mewt. Sewwa, issa il-fatt li Ġesu patta dnubiet seta' iqum il-mewt rebbieħ
biex jaqsam magħna dik ir-rebħa li ġab bil-ħila tiegħu. Il-ħajja tiegħu issa issir il-ħajja tagħna, id-dnubit tagħna m'għadhomx iktar huma kanċellati huma msamra mas-salib u issa nistgħu ngawdu l-libertà ta' ħelsin mid-dnub u mill-konsekwenzi tiegħu, inkluż id-dnub, inkluż il-mewt. Ma jfissirx li aħna ma nissemmutu fiżikament, imma bħalma Kristu l-ewwel frott qam minn bejn l-imwiet aħna eventwalment bil-qawwa tiegħu Kristu qed jiggarantilna li aħna wkoll se nkunu imqajmin, ġifieri l-fidwa tagħna mhix biss tar-ruħ u l-ħelsin mid-dnub imma mill-konsegwenzi tiegħu imqar il-konsegwenza tal-mewt fiżika tagħna. Kristu xtranna il-rezoluzzjoni tagħna wkoll. Garanzija kif nafu għax hu qam. Allora Kristu jsalva l-bniedem sħiħ, ir-ruħ u l-ġised. Il-fidwa maqluwa minn Kristu hija limitata jew universali? Illax, sosija. Mela. Idjat imħawdin fuqha fil-faddi. Iva, jew hija fidwa reali u ta' vera u ċerta għal xi wħud. Jew hija fidwa inċerta u ġenerali għal kulħadd. Naħseb il-Bibbja ma tħallilna f'ebda dubju il-waqt li titkellem dwar l-imħabba ta' Alla ħabb id-dinja illi tgħallem waħdin tiegħu biex kull min jemmen fih ma jitilifx. Fl-istess ħin hemm ċertu ħafna indikazzjonijiet illi l-fidwa ta' Kristu kienet maħsuba għal dak li huwa jsejħilhom in-naċ tiegħu. Ir-rajt tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. U l-istess Lut li kienu qed jisimgħu ftit iktar tard jgħidulhom intomx min-naċ tiegħi. Għatefek ġifieri Ġesu jaf għal min miet. Miet għal dawk li l-missier tagħh mill-eternità kif tkellem Ċirillu ta' Ġerusalem skont il-pjan Alla li kellhom jiġu salvati. Issa, forsi xi wħud jiskandalizzaw ruhom, però aħseb ftit. Ġesu qabel ma talab il-missier jgħid il-missier illi inti tajtni l-awtorità fuq l-umanità kollha. Sabiex lil kull min tajt lili nagħtihom il-ħajja eterna. Ġesu għandu awtorità fuq l-umanità kollha. Pero jagħti l-ħajja eterna il dawk li jritu. Anke pereżempju f'Matteo jgħidilna li ħadd ma jaf il-missier li f'Liben. U dak li Liben irid jurjulu. Mela Ġesu ġie biex speċifikament u fiċ-ċert isalva lil-niesu, il-dawk lill-missier tagħh. Din il-kwistjoni hija kontroversjali anke fil-Kristjaneżmu. Imma ma rridux nwarbuha u naħsbu li mhix importanti. Infatti naħseb jiena għal ħafna nies ħatkun ir-raġuni għalfejn ħajintilfu eternament. Għaliex hemm din l-idea li Kristu feda lid-dinja kollha fis-sens feda lil kulħadd. U ħafna nies jgħidulek Kristu fdini. Mingħajr ma qatt tesperjenzaw ir-realtà tas-salvazzjoni ta' fidi ġenwina, ta' ndiema u ta' ħajja mibdula permezz tal-Ispiritu Santu. U jibqgħu għaddejjin f'ħajjithom għax Kristu feda lil kulħadd, mbagħad isibu fit-tmiem li huma mhumiex mifdija li huma burija qisha ġifieri. U l-idea li hija l-fidwa hija d-dinja kollha hija żbaljata evidentament għaliex il-Bibbja tiddefinixxi l-fidwa bħala l-maħfra tad-dnubiet. Fih għandna l-fidwa il-maħfra tad-dnubiet permezz ta' Kristu u skont il-grazzja tiegħu. Efesin kapitlu 1. Sewwa mela fidwa skont il-Bibbja hija ekwivalenti għall-istess bħala l-maħfra tad-dnubiet. U nistaqsi d-dinja kollha hija maħfura. U risposta hija le għaliex fl-aħħar ħajkun hemm nies li ħajmorru l-infern u oħrajn li ħajmorru l-ġenna. Dawk li ħajmorru l-ġenna huma maħfrin, dawk li ħajmorru l-infern ħajmorru hemm għax ġnubiethom baqgħu fuqhom. Mela jekk inti bħala individwu, apparti l-kontroversja teoloġika kollha, għajt imma jien qiegħed nafda fi Kristu, jiena hemm sinjali li għandi l-ħajja ta' dejjem li jiena
nobot id-nub li jena nħobb li l-Alla din il-ħajja ġdida li Alla jitkellem fuqha ta' fidwa ta' ħelsien, għandi ħelsien mid-dnub jew għadni maqbut mad-dnub f'ħajti. Imbagħad kun tista' tgħid Kristu miet għalija. Kristu miet u feda lili. Kull wieħed minna jien irid jagħmel dan l-eżami quddiem Alla. Jgħid jien f'min qed nafda s-salvazzjoni tiegħi lil min qiegħed nżomm ma' min qiegħed naqbad tas-salvazzjoni tiegħek. Kien ir-risposta tiegħek hija ma' Kristu waħdu, allura tista' tgħid Kristu miet għalija. Tagħmel dak l-eżaminazzjoni interni ġifieri meta tajt tkun umli u tara fir-realtà tiegħek fejn qiegħed fil-pożizzjoni malla. Kif attwalment nirċievu l-benefiċċji tal-fidwa? Permezz tal-fidi. Il-fidi hija dik il-ħolqa illi taqadna ma' Kristu u allura permezz tal-fidi nirċievu l-benefiċċji kollha tal-mewt u l-qawmien tiegħu. Mela x'tassigura l-fidwa għal dawk li jemmnu fi Kristu u fdaw ruħhom fidejh? Tassigura li nirċievu l-kanċellazzjoni sħiħa ta' dnubietna u allura l-għadwa tagħna ma' Alla tispiċċa, tiġi fix-xejn. Il-kanċellazzjoni ta' dnubiet, il-maħfra ġifieri, li Alla jilqanu wkoll bħala uliedu fejn qabel konna frustieri, imbedin minnu issa Alla mhux biss jagħtina merħba fih dan huma jiddikjarana minn issa bħala ċittadini ta' smewiet. U da kollu frott tal-fidwa tiegħu. Tassigura wkoll il-qdusija tagħna illi la darba aħna mifdijin kif jgħid Zakkarija fil-anja tiegħu illi Alla ħelisna minnit l-dewwa tagħna biex naqduh bla biża il-jiem kollha ta' ħajjitna. U dak kull privileġġ għoli ta' kull minu mifdi bid-dem ta' Kristu. Li issa jista' jaqdi iħobb l-Alla iservih u jgħix għall-glorja tiegħu. Il-fidwa mill-ħtija ta' dnub, il-maħfra, il-fidwa mid-dominju ta' dnub, allura inti issa liberu biex tgħix ħajja qaddisa u eventwalment il-fidwa anke mill-preżenza ta' dnub meta fil-smewiġ ġodda u qar ġdida li Alla joħloq ma ħajkun hemm l-ebda traċċa ta' dnub iktar la fina u laqaf fl-ambjent li nkun ħanejxu fih. Sewwa, allura dan kollu, x'inhu l-rwol tal-Ispirtu Santu fil-fidwa tagħna? L-Ispirtu Santu għandu rwol kruċjali, anzi indispensabbli, mingħajr il-ħidma tiegħu ma naslux biex ngawdu l-fidwa ta' Kristu. Il-rwol tiegħu hija li japplikalna l-fidwa ta' Kristu, jwassalilna l-għajnuna ta' Kristu. Jagħmel li dik il-fidwa issir tagħna fir-realtà. U dan huwa ovvjament bil-twelid mill-ġdid l-Ispirtu Santu jagħtina ħajja ġdida, ir-ruħ tagħna mimmejta spiritwalment jagħmililna ħajja spiritwalment u allura nkunu kapaċi illi nafdaw fi Kristu. Li ħarsu lejh u narawh bħala il-ħobb sħaj niżel mis-sema biex kull min jikol minnu jgħix għal dejjem. Biex narawh bħala il-sors, il-bidu t-tmiem tal-fidwa kollha tagħna. So, allura bħala hekk, x'inhu l-għan aħħar tal-fidwa meħtieġa? L-ewwel nett qabel kollox il-glorja ta' Alla feda lill-bnedmin biex ikun imsebbaħ, biex ikun magnifikat, biex ikun glorifikat mill-anġli u mill-bnedmin, mill-poplu tiegħu li hu kiseb għalih innifsu. Dik huwa l-għan l-aktar importanti illi Alla jirċievi ġieħ, unur u kull sebħ da parti tagħna l-bnedmin. Fl-Apokalissa naqraw il-dak li ħabna u ħallna minn nubietna mija l-fidwa li ħallna mill-jasar. Għatal ktajjen. Dak li ħabna u ħallna minn nubietna b'demmu stess lilu ikunu l-glorja u l-ħakma għal dejjem ta' dejjem. Imbagħad hemm għan ieħor il-ferħ etern tal-poplu tagħna. Alla fdina biex aħna nkunu imbierka b'din l-azzjoni stupenda tiegħu permezz ta' Kristu. Fil-revelazzjoni għal darbohra naqraw illi il-mifdija għad jaraw il-wiċċ Alla. Għad ikollhom dik il-komunjoni ipperfezzjonata fl-istat etern tagħhom. Għad jaraw il-wiċċu u ismu jkun fuq il-ġbienhom, aħna nkunu miktubin. Nkunu nappartinu għal Alla. U mhux se jkun miżżed lejl, u għaż ikun hemm miżżed bżonn id-dawl tal-musbieħ u għaż id-dawl tax-xemx, għax is-sit Alla se jiddi fuqhom. Eżatt.
u se jsaltnu għal dejjem ta' dejjem. X'tip ta' saltna dini ħaġa waħda hija ċerta, illi ħajkun stat imbierek ta' nies liberati biex iħobbu lill-Alla għal tul l-eternità. Meħlusin minn kull batija u kull uġieħ tista' tgħid. Kemm għandna għalfejn nirringrazzjaw l-Alla illi ħaseb fina bagħat il-Kristu biex jifdina u tagħna din libertà biex ingawduh u nkunu ferħana tassew. Ix-xewqa tagħna hija illi kull min qed jismana jasal għall-istess esperjenza. Dur lejn Kristu, il-feddej afda fih u intu wkoll tkun tista' tgawdi il-ferħ tal-libertà ta' wlied Alla. U dan ngħidu anke l dawk li huma mjassrin għad-dnub għal xi vizzju għal xi drawa li jaħsbu li mhumiex kapaċi. Le, Kristu jilliberak. Jekk liben jagħmilkom ħelsin tkunu ta' bilħaq ħelsin. Nirringrazzjakom li qajtu l-istadina tagħna, suġġett vera vast, suġġett vera fondamentali għal katina tas-salvazzjoni. Minnaħa tiegħi Grek nirringrazzjakom li segwejtu dal-podcast Imbierek min jisma', nittama illi sibtuh ta' interess, jalla jkun ilkom tajnuna fil-ħajja tagħkom sakemm nerġgħu niltaqgħu insemmilkom saħħa u barkiet f'Sidna Ġesu Kristu.